Fl-ewwel ta' Ġunju se tidħol fis-seħħ ir-riforma tal-liġi tal-kirjiet ta' qabel l-1995 wara li t-tlieta din għaddiet mill-Parlament. Din, anke fi kliem il-Prim Ministru Robert Abela, se toffri stabilità u protezzjoni lill-inkwilin u ġustizzja lis-sit tal-post, fl-istess ħin li tassigura li ħadd ma jispiċċa mingħajr saqaf fuq rasu. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes qal li din hija l-akbar riforma soċjali fl-istorja li se toffri wkoll soluzzjonijiet affordabbli b'qafas legali li jirrifletti r-realtajiet tal-lum. Iżda wkoll akbar sodisfazzjon li għall-ewwel darba għandna gvern li fl-istorja mill-gwerra l-hawn qed jerfa' l-piż minn fuq is-sidien tal-housing soċjali u anke marbut mal-kirjiet ta' qabel 1995. U dan ifisser ħafna għaliex mhux biss ikollna inkwilini protetti u jitneħħa l-biża' minn fuqhom, speċjalment minħabba il-problema fil-liġijiet antikostituzzjonali li kien hemm qabel, iżda wkoll qed nagħtu kumpens ġust lis-sidien. Din il-liġi mistennija taffettwa l-ħajja ta' xieren taluf tinkwilini u sidien ta' madwar 9,700 dar. Issa l-kirjiet se jkunu stabiliti minn bord apposta sa 2% tal-valur liberu tal-proprjetà. Il-Ministru Galdes fakkar ukoll li fl-2018 il-Gvern kien nieda white paper għal konsultazzjoni dwar riforma fil-liġi tal-kera li kellha l-ħsieb tirregola lis-settur. Din wittiet it-triq għal dawn ir-riformi għaliex issaħħu l-istok tal-akkomodazzjonijiet soċjali u d-drittijiet aħjar lis-sit u l-inkwilin tal-post. Daħna mhux biss il-Bank Ċentrali involvejna l-stakeholders kollha prinċipali fejn stajna wkoll li noħolqu bilanċ ġust ħloqnieh permezz tal-konsultazzjoni wiesa u anke d-diskussjoni li kellna u llum għandna riżultat mhux biss li jitkellem waħdu, riżultat professjonali u inkonvent ukoll li din il-liġi ħad tkun pass importanti l quddiem fl-istorja ta' pajjiżna, imma finalment ukoll waħda mill-akbar riformi soċjali li għamel Gvern Laburista. Issa illi riformi se jidħlu fis-seħħ l-Awtorità tad-Djar se tibqa' toffri l-għajnuna u l-informazzjoni brabta mal-kirjiet ta' qabel l-1995.